Il-kittieba u l-Fariżej kienu jagħtu importanza kbira lill-liġijiet tal-ħasil ritwali. Id-dixxipli ta' Ġesu ma josservawhomx u dan iqanqal argument ma' Ġesu. Ġesu jitlob bidla sħiħa fil-mentalità tagħhom. Insellmilkom u nistedinkom għal 197 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Wara sensiela ta' ħdud nisimgħu lil Ġesu jitkellem fuq l-Ewkaristija fis-sinagoga ta' Kafarnawm, il-Knisja b'dan it-22 ħadd ta' matul is-sena treġġana lura għall-Vanġelu skont San Mark. Argument xi ftit jaħraq bejn Ġesu u l-kittieba u l-Fariżej imqanqal mill-fatt li d-dixxipli ma ħasslux idejhom qabel ma kielu skont it-tradizzjonijiet tal-lut osservanti. Interessanti illi San Mark iqiegħed dan l-argument bejn żewġ mirakli, iż-żewġ mirakli ta' tkattir tal-ħobs. Miraklu li jsir fl-art biblika ta' Iżrael u miraklu li jsir in-naħa l-oħra tal-għadira tal-Galilija li kienet titqies bħala art pagana. Hemm qasma ta' baħar. San Mark irid jurina li Ġesu qed jitlob bidla radikali fil-mentalità. Ġesu jfakkar il-kittieba u l-Fariżej li sfortunatament ħafna mit-tradizzjonijiet reliġjużi tagħhom kienu biss tradizzjonijiet tal-bnedmin li kienu piss u ma kienux tradizzjonijiet li fl-aħħar mill-aħħar kienu jresquhom lejn il-vera reliġjon. Kienu fil-fatt tradizzjonijiet tal-bnedmin, hekk isejħilhom Ġesu, illi jbedu il-bniedem mill-ħarsien tal-liġi tAlla, mill-ħarsien anzi mis-smieħ u l-ħarsien tal-liġi tAlla. Hekk kiteb Iżajja fuqkom ħelu twarbu il-liġi tAlla bit-tradizzjonijiet tagħkom. Hija sejħa għal reliġjon vera, mhux biss reliġjon marbuta ma' tradizzjonijiet u riti li spiss jissodisfaw il-bniedem imma ma jiftħux il-qalb għal Alla. Forsi il-vera reliġjon kif jixtieqha Ġesu u tiġi msemmija fit-tieni qari tal-liturġija tal-kelma ta' dan il-ħadd hija li jkollok qalbek safja, jiġifieri miftuħa għal fqir u għall-imwarrab. Ġesu jfakkarna wkoll li l-ħażen ma jiġix minn barra, imma li l-veru ħażen jitwielet fil-qalb tal-bniedem. Ifakkarna li rridu nħarsu mhux tant barra innifisna biex insibu raġunijiet tal-ħażen, imma li xi kultant huwa neċessarju nitlu daħla fina nfusna u neżaminaw lil qalbna. Jalla dan iwassalna għal vera reliġjon, miftuħa għal minnu inqas ix-xurtjat binna. Nsellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.